Aktar minn 200 anzjan u anzjana minn diversi ċentri tal-anzjanità attiva madwar Malta ipparteċipaw f'workshop ta' sparar organizzat fil-Ħarfal Shooting Range bħala parti minn inizjattiva li bdiet f'Jannar u li qed issir darba fix-xahar. Din l-attività hija mmirata biex toffri esperjenza ġdida u soċjali lill-anzjani u tkompli saħħa l-messaġġ li l-isport għandu jkun aċċessibbli għal kulħadd u li l-età m'għandix tkun barriera biex persuna tibqa' attiva u tipparteċipa fis-soċjetà. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia żaret waħda minn dawn is-sessjonijiet tat-taħriġ u spjegat kif bl-għajnuna tal-iskema Komunitajiet Aktar Inklusivi l-organizzazzjonijiet volontarji ikunu protagonisti f'soċjetà aktar ġusta u inklusiva. Din kienet waħda mill-iktar kreattivi għalli xirnexxilha żewweġ flimkien l-anzjanità u l-volontarjat flimkien. Permezz ta' dan il-proġett stajna naraw anzjani l-maġġor parti tagħhom nisa jitħarġu f'dixxiplina ta' sport differenti li tradizzjonalment ma kienx tattira n-nisa m'aktar l-irġiel. Sa dan it-tant, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja qal li inizjattivi bħal dawn jirriflettu l-impenn tal-Gvern biex jippromuovi ħajja aktar attiva u soċjali għall-anzjani. Inizjattiva li fil-fatt permezz tagħha l-anzjani jkunu qegħdin jieħdu gost, innaqsu dejjem aktar is-solitudni u fl-istess waqt ukoll jkunu qegħdin jgħixu kwalità ta' ħajja tajba propju fil-komunitajiet għaliex biex ikunu fil-Active Aging Centers jkunu qegħdin jgħixu fil-komunità u għalhekk imbagħad dawn huma l-attivitajiet li għamel dejjem il-parteċipazzjoni ġo dawn id-day centers u l-Active Aging Centers dejjem aktar